F'temp mill-isbaħ għal dan iż-żmien tas-sena il-ħadd filgħodu saret il-11 edizzjoni tal-President's Solidarity Fun Run, attività li daħlet fil-kalendarju annwali l-ewwel waħda taħt il-Presidenza ta' George Vella plan prinċipali li nġabru fondi għal dawk l-aktar fil-bżonn. Ma battikata li. Xrejtuha intom? Kemm il-darba kont se nieqaf, imma għamilt issa fl-aħħar. Għalfejn deċidejtu li tagħmluha? ċaġa ta' familja kollha flimkien u challenge li għan-nifsa ħadna. Fejn u anke minnu fil-bżonn u ħada bitada ma tax jista' jinqalaw fil-familja. Terġa' tagħmluha sena oħra? Ija ta' kienet sabiħa, nħobbu niġru ġifieri u min jaf flimkien ġifieri ħaġa sabiħa. U għal-ġesta hija ġifieri nagħmlu. Għal sena oħra din l-attività kellha 4 postijiet ta' tluq dawk li mxew sal-Belt Valletta telqu mill-Università Santa Venera u Raħa Ġdid filwaqt li dawk li ġrew telqu mir-Rabat. Kulħadd iltaqa' ħdejn bib il-bombi u mexa sa Pjazza San Giorgio. It-temp sabiħ f'din l-għodwa ta' Jannar mhux ftit biex tinħoloq atmosfera mill-isbaħ u ta' divertiment għal dawk preżenti. Dina li l-ewwel esperjenza u tajjeb ħafna, morna tajjeb. Terġa' tagħmilha sena oħra? Viva, nerġa' nagħmilha fi żgur. Mal-wasla tagħhom fil-Belt Valletta, il-parteċipanti kollha naqdu flimkien immexxija mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Il-poplu Malti huwa poplu b'qalb kbira, poplu li lest illi jgħin l-sħabu u illi meta tajjatlu ħassibu. Fuq qudiemnet il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus li mexxa delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Jiena għamilt din il-farna 11 darba u naħseb li meta tiġi fil-bżonn tal-għajnuna tifhem xiġifieri tagħmel farna bħal din. Għaliex tkun qed tagħti parti minnek il-ħadd ieħor. Flimkien mal-kollega Ryan imxejna mal-President, mal-Prim Ministru rejna li dan il-pajjiż fejn jidħol il-Mart m'għandux kien hemm politika, imma għandu kien hemm għaqda nazzjonali. U kien akkumpanjat fost l-oħrajn mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għaż-żgħażagħ sport u ġlieda kontra l-obesità Ryan Kallus. Hija kawża fejn m'hemmx nazzjonalist, m'hemmx laburist, m'hemmx aħmar blu aħdar, kull min jiġi fil-bżonn għandu bżonn u allura l-ewwel ngħinu lil kulħadd irrispettivament min il-persuna minni. Per opportunità wkoll illi tagħmel attività fiżika, l-attività tgħinek tgħix iktar u allura fija nnifisha l-attività hija favur il-Community Chest Fund għax iżommok il-bot mill-mart. Fit-tmiem dan kollu saret attività f'Misraħ San George fejn il-folla kienet indirizzata mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Il-Fun Run li jmiss se ssir f'Ottubru li ġej.